Il-poplu Skalis ma jistax ma jagħtix merħba lil Prim Ministru Robert Abela għax għamel ħafna għal Witilajn. Dan saħħu s-sindku tal-istess lokal Mario Kallejja f'kummenti ma' dan l-istazzjon b'antiċipazzjoni għall-attività politika tal-Partit Laburista li se tittella nhar il-Ħadd li ġej fis-sala taċ-Ċentru Inspire. Kallejja nnota l-istennija mill-Iskaliżi għal din l-attività l-ħadd filgħodu filwaqt li elenka kif il-ħidma tal-Gvern f'Witilajn hija r-raġuni primarja li xwieħed għandu jattendi għall-attività tal-Partit Laburista. Jekk wieħed isemmi biss l-art li ngħatat lura anki tal-Aquatech biex hemmhekk ikonna dak il-proġett anke sportiv, nistgħu mmorru wkoll trasformazzjoni tal-impjant ta' riċiklaġġ li ġej proġett massiv li jiswa mal-55 miljun. Meta wieħed jara dawn l-affarijiet, marsa skala aħna dejjem gwadanjajna u ma tista' qatt inti illi ġej Prim Ministru ħadd ma ntuħx anki merħba tajba. Is-Sindku ta' Witilajn temm jappella lil pubbliku ġenerali biex nhar il-Ħadd jattendi biħ ġaru għal din l-attività politika mill-10:30 ta' filgħodu il-qudiem.